Twaqqaf kumitat ta' ħidma biex ikun iffukat u jaħdem anke bil-lejl favur iż-żamma ħjar tal-Belt Valletta. Il-kumitat li se jħossib il-manutenzjoni, l-ordni, is-sigurtà u l-aċċessibilità fil-kapitali se jkun qed jaqgħad ukoll partijiet ewlenin tal-kapitali bl-istess operat tiegħu. Dan il-kumitat se jkun kompost minn stakeholders ewlenin fosthom il-Kunsill Lokali tal-Belt, l-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta, il-Korp tal-Pulizija, id-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni, il-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali u l-Ministeru għat-Turiżmu u l-Indafa Pubblika. Iċ-Chairperson tal-Kumitat se jkun is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għat-Turiżmu u l-Indafa Pubblika, Anthony Gatt. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn saret it-tnedija, intqal li x-xogħol diġà beda permezz tat-tim ta' tindif u l-hekk imsejħin Valletta Stewards li qed iduru madwar il-belt biex jimmonitorjaw saħansitra fis-sigħat bikrin ta' filgħodu. Il-Valletta Stewards twaqfu fost oħrajn b'kollaborazzjoni mal-forzi tal-ordni jaġixxu bħala deterrent tal-vandaliżmu u l-illegalitajiet biex iżommu l-ordni biex jgħinu lin-nies tal-lokal u t-turisti u biex jassiguraw li kulħadd iżomm mal-liġijiet u r-regolamenti. Da minn barra li se ssir aktar enfasi fejn tidħol l-estetika anke f'affarijiet żgħar waqt li ngħad li sar investiment f'aktar makkinarju għal dan il-għan. Dawn id-dettalji ngħataw il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici, il-Ministru għat-Turiżmu u l-Indafa Pubblika Clayton Bartolo fost oħrajn. Il-Ministru Bonnici nnota kif il-Belt Valletta anke bħala sit ta' patrimonju dinji rikonoxxut mill-UNESCO teħtieġ attenzjoni kontinwa. Waħda mill-affarijiet li iktar attirat feedback kienet il-bżonn li jkun hemm kumitat li jiġi flimkien l-stakeholders f'dan is-settur. Allura għadna l-Ministeru tat-Turiżmu u aħna biex poġġejna flimkien l-aqwa talent li għandna sabiex nibdew mill-ewwel b'ħidma għad-dera aħjar, żamm aħjar u żamm aħjar tal-Belt Valletta. Il-Ministru Bartolo min-naħa tiegħu irrimarka kif il-bilanċ irid jirrenja f'dak kollu li nagħmlu. Irridu naraw li permezz ta' tim li jħossib l-indafa għal maintenance kif ukoll tim ta' stewards ikollna monitoring għaddej matul il-ġurnata kollha sabiex bekk inżommu l-organizzazzjoni fil-belt u nollu kemm il-kwalità ta' għajxin tar-residenti Beltin u kif ukoll il-prodott turistiku illi gawdu minnu kemm it-turisti iżda wkoll il-Maltin u l-Awċin. Intqal li fi żmien li ġej se jitħabbru iżjed inizjattivi rigward l-installazzjoni ta' marki u tabelli ġodda u iżjed opportunitajiet ambjentali li permezz tagħhom it-toroq pubbliċi fil-belt joffru prodott ta' kwalità għal ħajja aħjar għal kull min iżura.